Eccellenza, Monsieur Arċisqof, Eccellenza Monsieur Arċisqof Mario Grek, daqdiħel, Huti, nilqawkom għall-Assembleja Diocesana u grazzi tal-parteċipazzjoni tagħkom għal dan l-appuntament annwali ta' Diocesi għal ewwel Assembleja illi qed jippresidi Monsieur Arċisqof Xikluna. Qegħdin kważi 50 sena mill-għeluq tal-Konċilju Vatikan II li tant enfasizza l-Knisja bħala il-poplu tal-Alla li qiegħed f'mixja. U l-Assembleja hi espressjoni ħajja ta' din il-viżjoni għax tlaqa' flimkien il-dawk kollha li jirrappreżentaw lill-poplu tal-Alla f'din il-Knisja lokali. Għalhekk hawn preżenti provinċjali tal-ordini u l-kongregazzjonijiet reliġjużi, delegati tal-Arċisqof, il-kappellani u rappreżentanti mill-parroċċi f'Malta, kapijiet tal-iskiel tal-Knisja, mexxejja tal-għaddiet u movimenti tal-Knisja flimkien ma' nies oħra ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja. L-Assembleja Diocesana twildet riżultat tas-Sinodu Dioċeżanu hija espressjoni tas-sinodalità li Papa Franġisku jixtieq li napprofondixxu bħala Knisja. Din immixja flimkien kif tgħid il-Kostituzzjoni pastorali Gaudium et Spes, lena u t-tama inniket u tħassib tal-bniedem tal-lum fuq kollox tal-foqra ta' dawk li qed ibatu u ma lena u t-tama inniket u tħassib tad-dixxipli ta' Kristu. U m'hemm ebda ħaġa li tassew tal-bniedem li huma ma jħossuhiex f'qalbhom. Tul il-ħidma tal-Assembleja ħanħarsu lejn wiċċ Kristu fl-istess waqt lejn wiċċ il-bniedem tal-lum, lejn il-ħtiġijiet tiegħu, lejn dak li jimlilu ħajtu, lejn dak li jtelliflu d-dinjità tiegħu. Aħna bħala Knisja qegħdin proprju għas-servizz tal-bniedem u tas-soċjetà fuq l-eżempju ta' Kristu. Nell-Assembleja qed nifukaw fuq temi li huma attwali ħafna, illum fuq il-pastorali tal-familja. Għandna pjaċir li għandna magħna l-Monsignor Arċisqof Mario Grek li ħasem fis-Sinodu tal-Isfijiet f'Ruma, Ottubru li għadda kif ukoll Ottubru tas-sena li għaddiet, u għalhekk għandu esperjenza qawwija ta' dak li l-Knisja Universali qed tiddixxerni fuq bħalissa. L-Isqof Mario se jkellimna fuq il-pastorali tal-familja fid-dawl ta' din l-esperjenza tiegħu. Ikun hemm ukoll imbagħad ħin għal kummenti u mistoqsijiet. Mbagħad jagħlaq l-ewwel jum tal-Assembleja Monsignor Arċisqof. Għada mbagħad fl-ewwel parti se jkollna Revendu Professura Manuela Ġus li għamel preżentazzjoni tal-position paper fuq il-leġiżlazzjoni li tirregola il-prokreazzjoni umana assistita li tfasslet minn numru ta' esperti din il-paper, esperti li ġejjin minn oqsma differenti u ġiet aċċettata mill-Konferenza Episkopali bħala l-pożizzjoni tal-Knisja fid-dibattitu preżenti. U għandna mbagħad fit-tieni parti tal-laqgħa Monsignor Arċisqof se jitkellem fuq il-viżjoni tiegħu għall-Knisja f'Malta. Hija l-ewwel darba li qed ifisser dan fl-Assembleja Diocesana. U se jagħmel dan ukoll brabta mas-sena tal-Ġublew tal-Ħniena li tibda fit-8 ta' Diċembru f'Ruma. Nitolbu li din tkun tassew esperjenza li timlina b'ħeġġa u b'entużjażmu ħalli nkunu fi kliem Papa Franġisku Knisja li tilqa', Knisja li takkumpanja u Knisja li toħroġ il-barra biex ixxanda l-Evanġelju. Nitolbu li jkollna l-kuraġġ nagħmlu l-mixja ta' konverżjoni minn dak li aħna għal dak li jistenna minna l-lum. U t-talba tagħna llum tkun dik li għamel il-Papa fl-għeluq ta' l-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium, iksbinna issa ħeġġa ġdida li jnissel il-qawmien biex nistgħu nwasslu l kulħadd l-Evanġelu tal-ħajja li jeleb il-mewt. Għatina l-kuraġġ qaddis li nfittxu toroq ġodda biex jasal għand kulħadd id-don tal-ġmiel li ma jintefix. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lil Monsignor Gallia Kurmi għall-introduzzjoni u l-diskors ta' merħba għal din l-Assembleja Dioċeżana. Kif qalilna tajjeb Monsignor Gallia Kurmi u kif tafu mill-programm illum se nifukaw fuq il-pastorali tal-familja. Fil-fatt tas-sessjoni tal-lejla għandna magħna lill-eċċellenza tiegħu l-Isqof Mario Grek li se jitratta dan is-suġġett
fid-dawl tal-esperjenza tas-sinodu tal-isqfijiet kif tafu tajjeb l-Isqof Grek ippreżenta l-Konferenza Episkopali Maltija fis-sinodu tal-isqfijiet li sar matul ix-xahar illi għadda f'Ottubru li kellu t-tema is-sejħa u l-missjoni tal-familja fil-Knisja u fid-dinja tal-lum. Dan is-sinodu kif tafu kellu preparazzjoni tajba anke permezz ta' sinodu straordinarju illi sar is-sena li għaddiet u li matulu ingħaqdu mal-265 isqof minn madwar id-dinja kollha. Sinjuri, ser inħalli fidejn Monsignor Isqof Mario Grek għal preżentazzjoni tiegħu wara ser tkunu tistgħu wkoll tgħaddu il-kummenti u ssaqsu l-mistoqsijiet tagħkom ukoll dwar il-preżentazzjoni li se jkollna. Monsignor Isqof. Nsilmilkom. Imma l-ebda diskorsi preparat b'mod organiku. Jiena pjuttost naqsam magħkom dak li nħoss bħala raj. U dak li nħoss jien konvint li nixxerjaw jiena. Iva, ġie f'idejja ktieb tar-riċetti. Riċetti mill-konventi. Ħadd ma qalli nagħmel riklame, jiġifieri min nagħmlu wkoll. Tajthom xi riċetta. Iva, u taf x'għedt jienet kos kemm ilna nippruvaw riċetti, hux veru. U l-bormada mhix tissodisfana. U l-ikel għadu mhux tal-livell li jikkuntentana. U allura din id-darba ħabbatna il-bieb tal-kunvent. Forsi wkoll ġibna riċetti minn barra, imma anke dawk lanqas ma kienu biżżejjed. U jiena ngħid illum daqskemm hawn persuni jfittxu ir-riċetti. Hawn bnedmin fosthom jien u naħseb anke int li kontinwament infittxu ir-riċetta biex ikollna ċerta kuntentezza. Jew aħjar biex ngħixu ħajja bis-sens, meaningful. U tipprova riċetta wara l-oħra. Anke l-koppji, mhux veru, illi jaslu biex jidħlu għall-impenn ta' żwieġ u tal-familja. Kontinwament iqalbu l-kotba tar-riċetti u daqqa jsibu waħda u daqqa jsibu oħra. Jien ngħid li anke is-soċjetà fiha nnifisha qiegħda tfittex riċetta biex ikun hawn ftit iktar armonija, jkun hawn ftit iktar paċi, inqas biża'. U naħseb li anke bħala Knisja ngħiduha kif inhi. Forsi inqas għax xi drabi hemm tendenza li nikkuntentaw bir-riċetti tal-bieraħ, imma min għandu għall-qalbu l-Knisja u l-bniedem ikompli jfittex riċetta. Jien ngħidilha ir-riċetta pastorali. Fi ftit kliem jiena nippreżentalkom is-sinodu bħala esperjenza sabiħa li għamlet il-Knisja biex tagħtina riċetta dwar il-familja. U allura illejla jien ukoll se nipprova naqsam magħkom riċetta mill-kunvent. Kunvent fis-sens wiesa' tal-kelma. Għaliex x'għamel is-sinodu? Jien għandi it-test tal-relazzju sinodi qudiemi. Fit-tielet paragrafu jgħid hekk: il-ħidma tas-sinodu kienet smieħ tar-realtà tal-familja tal-lum. Bid-dwal u d-delijiet tagħha.
fil-perspettiva tal-fidi, bil-kumplessità tad-dwal u d-dellijiet. Imma fl-istess ħin kienet ħarsa fuq Kristu biex inħarsu b'mod imġedded, frisk, imħeġġeġ lejn ir-rivelazzjoni moddija lilna bil-fidi tal-Knisja. Kemm nixtieq li l-Knisja tagħna jkollha dal-atteġġament illi nħarsu lejn ir-realtà bil-ħarsa ta' Kristu u nħarsu b'mod imġedded, frisk, imħeġġeġ lejn il-kelma. Imbagħad il-konfront fl-Ispirtu Santu biex niddixxernu it-toroq li bihom inġeddu lill-Knisja u lis-soċjetà fl-impenn tagħhom b'risq il-familja imsejsa fuq iż-żwieġ bejn raġel u mara. Il-kelma dixxerniment hija kelma f'xi mument irid noqgħod bil-kwiet u niġbor kemm il-darba tissemma l-kelma dixxerniment f'dan it-test tas-sinodu. Kelma importanti ħafna il-qudiem nipprova ngħid kelma fuqha. Mela x'għamel is-sinodu? Ra ir-realtà, sema il-kelma b'mod imġedded u tlabna flimkien ukoll hekk lill-Ispirtu Santu biex jgħinna ħalli naraw bħala Knisja x'risposta nistgħu nagħtu, x'riċetta nistgħu nipproponu lill-bniedem tal-lum. U r-riċetta hija waħda. L-aħbar it-tajba jew il-Vanġelu taż-żwieġ u l-familja. Dik ir-realtà naturali li jimbagħad il-mulej jew Alla l-imbierek ma' żmien irrivela u permezz ta' Ġesu Kristu din ir-realtà din l-esperjenza għamilha u x'hekk għajn ta' grazzja. Għamilha sejħa u missjoni għad-dixxipli tiegħu. L-aħbar l-istess waħda li ġiet imtennija matul is-sekli. Tinsewx dan kien sinodu pastorali u allura m'hemm l-ebda tibdej fid-dottrina u d-dottrina dwar iż-żwieġ u l-familja għadha dik li kienet, anzi imsaħħa iktar. U hemm passaġġi sbieħ ħafna, mhux ħanqgħod naqrawhom, illi jitkellmu proprju dwar dan il-ġmiel li aħna għandna nipproponu lid-dinja ta' madwarna. U nżid ukoll li ngħinu lil ħutna jiskopruhom għax mhux dejjem huma evidenti. Allura iż-żwieġ, il-familja li hija bbażata fuq rabta ta' mħabba, siġillata biż-żwieġ, iż-żwieġ sagrament, miftuħ għal ħajja b'rabta dejjema. U nerġa' ngħid għalkemm huwa hija verità konfessjonali, ġifieri ġejja minn patrimonju ta' fidi, però hija tirrifletti wkoll, tirrispekkja wkoll ir-realtà umana. U hija riċetta li aħna nistgħu nofru lis-soċjetà biex issejb ukoll il-paċi, biex issejb il-fulfillness, issejb il-kuntentezza. Issa tiġix aċċettata b'mod sħiħ jew parzjalment minn kulħadd jew minn ftit dak diskors ieħor. Imma ħana din il-missjoni li għandna u dan il-mandat illi ħallilna is-sinodu. Illi aħna nxandru b'wiċċna minn quddiem dan il-Vanġelu tal-familja. Però
din ir-riċetta titlob riċetti oħrajn. U allura hemm dik li nsejħilha ir-riċetta tal-evanġelizzazzjoni. Għalkemm is-sinodu kien dwar il-żwieġ u l-familja, imma nota kurrenti hi l-evanġelizzazzjoni. U jekk aħna rridu nagħtu kontribut għat-tisħiħ tal-bniedem fil-familja, aħna rridu nieħdu bis-serjetà illum qabel għada l-evanġelizzazzjoni. Minix ngħid il-katekesi qed immur pass lil l-evanġelizzazzjoni. Anke fl-ambjenti reliġjużi tagħna. Anke fl-ambjenti reliġjużi tagħna. Għandna bżonn impoġġu minkeb ma' minkeb u naraw kif din il-ħidma, din il-missjoni sejrin neħduha bis-serjetà. U la darbet nitkellem fuq l-evanġelizzazzjoni, x'inhuwa iċ-ċentru tal-evanġelizzazzjoni bibtiegħi? Il-persuna ta' Ġesu Kristu. Il-persuna ta' Ġesu Kristu. Tkellemna dwar ir-rabta bejn il-fidi u ċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament ta' żwieġ. Li ħafna drabi hemm question mark hux veru għaliex nkunu imamdejn imbagħad nersqu biex niċċelebraw is-sagrament ta' żwieġ. Imma hemm fidi hija l-fidi li timbuttana biex nagħmlu din l-għażla biex nirrispondu għal din is-sejħa. U allura huwa Ġesu Kristu li qiegħed jattirana, li qiegħed jimbuttana biex naħna nagħmlu ċertu għażliet. Jien għandi d-dubji tiegħi. U nibża li b'mod ġenerali f'din l-evanġelizzazzjoni Kristu mhux ċentrali, il-persuna ta' Ġesu Kristu. U dan għax-xift li inħoss li rridu nagħmlu. Illi iktar milli nitkellmu fuq regoli, fuq normi li huma meħtieġa, nitkellmu fuq il-persuna ta' Ġesu Kristu. Innislu jew aħjar inkebsu dik il-fjamma li hemm fil-bniedem biex iħossu interessat u attratt mill-persuna ta' Ġesu Kristu. Imbagħad ieħor id-diskors li ieħor follows, anke d-diskors dwar iż-żwieġ. U fit-test iktar minn darba jitkellem dwar lo sguardo di Kristu, l-ħarsa ta' Kristu. U lilna jabbina biex inħarsu lejn ir-realtà bl-għajnejn ta' Kristu. Mmejdu li ftit, kif jien nista' nħares lejn id-dinja u lejn il-bniedem bl-għajnejn ta' Kristu jekk jiena minn ta' Kristu għandi ftit jew xejn. Minkejja l-ordinazzjoni li għandi jien, ħankun ċar. Eppure is-sinodu jistidinna biex aħna nħarsu lejn id-dinja ta' madwarna kif Kristu kien iħares lejn id-dinja ta' madwarna. Biex aħna nakkumpanjaw. U din hija kelma li qiegħda tfixkel in-nies, jien ma nistax nifhem kif tfixkel in-nies. Tfixkel lil-insara lin-nies. Meta s-sinodu u l-Knisja tgħidilna aħna bħal Kristu rridu nakkumpanjaw lill-bniedem. U kull bniedem u l-bniedem il-fqir. Il-fqir fis-sens wiesa tal-kelma. Anke l-bniedem ferut, anke l-bniedem midneb. Għaliex għandna nitfixklu fuq din il-proposta.
U laqgħet nitkellem dwar l-evangelizzazzjoni u ċ-ċentralità tal-Mulej Ġesu. Fit-test, b'mod dirett u b'mod indirett, jitkellem dwar dik li jsejħula is-semina verbi. Ġifieri, iż-żerrija tal-verb, elementi pożittivi li hemm fid-dinja tal-lum, fil-bniedem tal-lum. U jista' jkun li l-bniedem ma jkunx kompletament jaqbel, konformi mal-proġett ta' Alla, mal-proġett ta' Kristu, imma b'daqshekk ma jfissirx illi f'dik il-persuna, f'dik l-esperjenza, f'dik ir-realtà m'hemmx semina verbi, m'hemmx elementi pożittivi, m'hemmx il-preżenza ta' Alla qed ngħid jien. Però again, naħseb illi għandna bżonn ta' ftit training biex nippruvaw nintebħu u napprezzaw din is-semina verbi fid-dinja tal-lum. U hemm ċertu passaġġi illi jistgħu ifixkluna. Pereżempju, nantiċipa. Kif fil-esperjenza tal-koabitazzjoni jew tal-konvivenza jista' jkun hemm elementi pożittivi. U li jien u aħna rridu nindividwawhom biex dawk inġibuhom il-qudiem u permezz tagħhom nakkumpanjaw lill-persuna ħalli tkompli tinfetaħ għal Kristu sħiħ. Dan xi fisser? Dan ifisser illi għandna bżonn dak li is-sinodu itennieh imma jgħidha b'mod iktar enfatiku il-Papa, speċjalment fl-Evanġeli Gaudium, il-ħtieġa ta' konverżjoni pastorali. Konverżjoni pastorali. Jien qed nitkellem mir-riċetta tal-pastorali, veru. U allura biex aħna jirnexxielna anke nidħlu f'din id-dinamika li għal xi ħud tista' tkun ġdida biex ma ngħidx ukoll ta' tfixkejl, aħna għandna bżonn nagħmlu din il-konverżjoni pastorali. Tqila, però meħtieġa. Mhux ħanaqgħod nagħti eżempji jiena tax nara li għandha tkun din il-konverżjoni pastorali. Ma ngħid biss illi nara l-bżonn tagħha. Ġifieri aħna ma nistgħux nibqgħu nipperpetwaw azzjoni pastorali li għamilna sal-lum. Anke b'risq il-familja. Però iktar mill-azzjoni pastorali irrid ikun hemm il-konverżjoni tal-mentalità tagħna, tal-mentalità ekklesjali tagħna. Qed nitkellmu dwar iċ-ċentralità ta' Kristu, u allura ma nistax ma nsemmejx ir-riċetta tal-ħniena ta' Alla. Jiena x'imkien għamilt kumment li inħoss li dan is-sinodu kien l-ewwel ċelebrazzjoni antiċipata tas-sena tal-ħniena. U naqra ftit passaġġi jien ħalli jkollkom idea x'qiegħed ngħid. Il-Knisja tibqa' qrib tal-miż-żewġejn li r-rabta ta' bejniethom
tant iddajfet li hemm ir-riskju tas-separazzjoni. F'każ li buġieħ ta' qalb ikollhom iwasslu fit-tmiem mar-relazzjoni ta' bejniethom, il-Knisja tħossha fid-dmejr li sseħibhom f'dan il-waqt ta' dbatija. Hekk li tal-inqas ma jinqalax tilwejn bejn il-miżżewġejn li jista' jagħmel iktar ħsara. Il-ħarsa ta' Kristu ara li id-dawl tiegħu idawwa lil kull bniedem tnebbaħ il-kura pastorali tal-Knisja mal-fedili li sempliċement qegħdin jgħixu ma' xulxejn jew li iżżewġu biss ċivilment jew huma ddivorzjati li reġgħu iżżewġu. Fil-perspettiva tal-pedagoġija divina, il-Knisja iddur b'imħabba lejn dawk li qed jieħdu sehem fil-ħajja tagħha b'mod imperfett. Titlob fuqhom il-grazzja tal-konverżjoni, tħeġġiġhom jagħmlu l-ġid, jieħdu ħsieb ta' xulxejn b'imħabba u jaqgħdu fil-komunità li fiha jgħixu u jaħdmu. Inħeġġu għalhekk li fid-djoċisijiet isiru mixjiet ta' discerniment għal dawn il-persuni fejn iħossuhom qed jipparteċipaw iżjed b'għajnuna u inkoraġġament għal maturazzjoni. Allura ifisser hemm proċess għal maturazzjoni ta' għażla li ssejb kuxjenza u koerenza. 55. Il-Knisja titlaq mis-sitwazzjonijiet konkreti tal-familja tal-lum li kollha għandhom bżonn tal-ħniena. Ibda minn dawk li iżjed qegħdin ibatu. Bil-qalb ħanina ta' Ġesu, il-Knisja jeħtieġ issieħeb lill-iżjed dgħajfa fost ulieda, milquta mill-imħabba midruba jew mitlufa u troddilhom il-fiduċja, it-tama bħad-dawl ta' fanal f'port jew f'jakla f'nofs il-lejl biex iddawwal lil dawk li tilfu triq jew sabu ruhom f'nofs tempesta. It-tama hija l-qalba tar-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Fiha tiddi s-sovranità ta' Alla li bija hu fidejl dejjem mill-ġdejd għal dak li hu u li hu imħabba. Huwa sewwa sew fil-ħnina tiegħu jgħid Sant Tumas d'Akwinu li Alla juri li jista' kollox. Meta nxandru l-verità b'imħabba, dan hu fih innifsu emiil ta' ħniena. Fil-bolla Misericordie Vultus, il-Papa Franġisku jisqar, il-ħniena ma tmurx kontra l-ġustizzja. Il-ħniena ma tmurx kontra l-ġustizzja. Għal min għadu jaħseb hekk. Imma tesprimi l-imġiba ta' Alla mal-midnib. Alla ma jirrifjutax il-ġustizzja. Alla jissupera biġrajja ola fejn wieħed jista' jġarrab l-imħabba li hija l-pedament tal-ġustizzja vera. Ġesu huwa l-wiċċ ta' Alla l-Missier għallek ħab lid-dinja biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Nista' nibqa' nikkwota għax hemm passaġġi ħanuża kelma mitlu fejn fit-test titfittixhom. Imma li jkantaw u jkantaw il-ħnina u jippoġġu din il-kjavi di lettura, il-kjavi pastorali. Il-Knisja tagħmel tagħha fil-qsim kollu mħabba il-ferħ u t-tamiet, id-dbatija u l-uġieħ ta' kull familja
li tkun qrib tal-familja bħala sieħba fil-mixja għall-Knisja jfisser li berf tadotta atteġġament, importanti, atteġġament varjat. Kultant hemm bżonn li tibqa' qrib u tisma' fiskiet, mhux dejjem irridu ngħidu xi ħaġa. Drabi oħra jeħtieġ tiċċaqlaq biex turi t-triq li wieħed għandu jimxi. Drabi oħra jixraq li issegwi, twieżen, tagħmel il-qalb. Din hija riċetta pastorali ħbib tiegħi. Il-Knisja jeħtieġ tlaqqa il-membri tagħha, saċerdoti, reliġjużi u lajċi, kif qed nagħmlu llejla. Ma' din l-arti tal-akkumpanjament biex il-koll jitalmu dejjem jinżew il-qorq quddiem l-art imqazza tal-persuna l-oħra. Jeħtieġ li l-mixja tagħna nagħtuha ritmu b'saħħtu li qiegħdna qrib tal-oħrajn bħarsa mimlija rispett u ħniena, imma fl-istess ħin ikollha l-ħila tfejja, teħles, tħeġġeġ il-maturità fil-ħajja nisranija. Again, għax hemm proċess. U dak il-proċess ma tafx meta jibda. Mhux bil-fors beda dak in-nhar tal-Griżma, mhux bil-fors beda dak in-nhar taċ-ċelebrazzjoni ta' żwieġ, jista' jkun beda wara li kien hemm terremot fil-ħajja tal-persuna jew tal-koppja. U hawnhekk hawn impenn. Il-kontribut prinċipali lil pastorali tal-familja toffrih il-parroċċa li hi familja tal-familji fejn isseħħ l-armonija tas-sem tal-komunitajiet iż-żgħar, il-movimenti u l-għaqdiet ekklezjali. L-akkumpanjament jitlob saċerdoti speċifikament imħejjija, it-twaqqif ta' ċentri speċjalizzati fejn saċerdoti reliġjużi u lajċi jitalmu kif għandhom jieħdu ħsieb ta' kull familja b'attenzjoni partikolari lejn dawk li jinsabu f'diffikultà għandna x-xogħol. Din l-għodda, din il-konverżjoni pastorali ta' fux li qed jipproponi s-sinodu. Li qegħdin nitkellmu dwar għadni jitkellem ukoll dwar it-tiġdejt tal-pastorali fid-dawl tal-Vanġelu tal-familja, number 61. Però ħa nidħol għal punt ieħor. Id-discerniment pastorali. Jien nara li s-sinodu hawnhekk qiegħed iċanfarna. Mhu jgħid xejn ġdejt, imma qiegħed ifakkarna f'dak li aħna insejna jew ħallejna jgħaddej mingħajr ma tajna kasu. Li aħna nakkumpanjaw u ngħinu fid-discerniment. Mhux il-waqt li noqgħod nfisser x'inhu d-discerniment, però dan huwa l-kontribut speċifiku li għandha tagħti l-Knisja. Is-soċjal huwa importanti, l-edukazzjoni hija importanti, il-kultura hija importanti, imma mhux għaskapitu li jkollna persuni illi jgħinu fil-akkumpanjament bid-discerniment. U meta qed nitkellem dwar discerniment, f'liema kuntesti ta' discerniment. Jien qedtilkom li hija kelma li tirripeti ruħha wisq fil-dan id-dokument.
meta jitkellem pereżempju dwar kunna nsejħula l-paternità responsabbli. Tajt illum huwa ir-responsabilità tat-tnissej. Il-miżżewġejn għandhom jinfetħu għall-ħajja billi isawru ġudizzju rett billi jżommu quddiem għajnejhom il-ġejt tagħhom infushom u l-ġejt ta' wliedhom sew ta' dawk li diġà twildu, sew dawk li huma mistennija li jitwildu, billi jiżnu il-kundizzjonijiet materjali u spiritwali ta' żmien li fih qegħdin jgħixu u tal-istat tagħhom u fl-aħħar nett billi iqisu l-ġejt tal-familja u tas-soċjetà temporali u tal-Knisja. Biex jagħmlu dan ix-xogħol għandhom bżonn l-għajnuna biex jagħmlu discerniment. Bi mhux kwistjoni tużax kontraċettiva jew le. Hemmhekk għadna fil-morali tan-normi. L-għażla responsabbli ta' min isir ġenitur tippresupponi semewha il-formazzjoni tal-kuxjenza. Il-formazzjoni tal-kuxjenza. Jien naħseb din hija passaġġ ieħor illi jista' jġalna nistħu. Għax mhux dejjem ninvestu biex niffurmaw tajjeb il-kuxjenzi. Il-kuxjenza li hija ċ-ċentru l-aktar moħħbi tal-bniedem u s-santwarju fejn hu jinsab waħdu ma' Alla u fejn il-leħen ta' Alla jinstema' ġewwa fina. Xi drabi nibżgħu nitilfu l-poter fuq il-kuxjenza. Di żieda tiegħi ta' mhux da. Iktar mal-miżżewġin ifittxu l-kuxjenza tagħhom li jisemgħu lil Alla u l-kmandamenti tiegħu u jħallu lil min iseħħibhom spiritwalment. Lil min jgħinhom f'dan id-discerniment. Iżjed id-deċiżjoni tagħhom tkun intimament ħilsa minn xaqlejb suġġettiv jew mill-adattar għal modi ta' mġiba skont l-ambjent tagħhom. Fejn jitkellem iktar dwar id-discerniment? Il-pastorali tipproponi b'mod ċar il-messaġġ tal-Vanġelu u tilqa l-elementi pożittivi preżenti f'dawk is-sitwazzjonijiet li għadhom ma jaqblux jew ma għadhomx jaqblu mal-Vanġelu. Dawn is-sitwazzjonijiet kollha għandhom jiġu affrontati b'mod kostruttiv billi wieħed ifittex li jibdilhom f'opportunitajiet ta' mixja ta' konverżjoni lejn il-milja ta' żwieġ u tal-familja fid-dawl tal-Vanġelu. U jisemmi xi eżempji. L-għażla biss ta' żwieġ ċivili jew sempliċi konvivenza. Spiss mhix immotivata minn preġudizzji jew reżistenzi għas-sagrament. Imma minn sitwazzjonijiet kulturali jew kontingenti. F'ħafna ċirkustanti d-deċiżjoni li wieħed jgħix flimkien hija sinjal ta' relazzjoni li tassew tixtieq torjenta ruħha lejn perspettiva ta' stabilità. Din ir-rieda li tittraduċi ruħha f'rabta fit-tul ta' fiduċja miftuħa għal ħajja tista' titqies impenn li wieħed jista' ilaqqam fih mixja lejn is-sagrament ta' żwieġ
fejn il-koppja taraf il-pjan ta' Alla għal ħajjithom. Imma din il-mixja għandhom bżonn l-akkumpanjament illi jgħinhom jagħmlu dan id-disċerniment. L-esperjenza ta' falliment fi żwieġ dejjem ta' tbatija għal kulħadd, 79. L-istess falliment min naħa l-oħra jista' jsir isemgħu okkażjoni għal riflessjoni, għal konverżjoni u għal fiduċja akbar falla. L-istess falliment ta' żwieġ. Wara li jkun ara fir-responsabiltajiet tiegħu kull wieħed jista' jerġa' jsib fih fiduċja, fih falla, fiduċja u tama. Min hawn il-ħtieġa ta' pastorali tal-konverżjoni u tar-rikonċiljazzjoni permezz ukoll ta' ċentri speċjalizzati ta' smigħ u medjazzjoni li għandhom jitwaqfu fid-djoċesijiet. U x'inhu wieħed irid ifittex li jsir ħaq mill-partijiet kollha involuti fil-falliment ta' żwieġ ġifieri miż-żewġejn u wliedhom. Jiġri x'jiġri, il-Knisja dejjem għandha tidentifika l-inġustizzja li spiss toħroġ minn sitwazzjonijiet ta' divorzju. Meta l-miż-żewġejn jgħaddu minn problemi fir-relazzjonijiet tagħhom, għandhom isibu l-għajnuna tal-Knisja li timxi magħhom, l-akkumpanjament. Fil-qasam tar-relazzjonijiet fil-familja, il-ħtieġa tar-rikonċiljazzjoni hi prattikament ħaġa ta' kuljum. Għal ħafna fidili li jgħixu esperjenza ta' żwieġ xejn ħieni, il-verifika tal-invalidità ta' żwieġ hija triq li jistgħu jimxu. U hawnhekk jitkellem dwar is-servizz pastorali li l-Knisja tagħti permezz tat-tribunali tagħha u jsemmi l-motu propju il-Mitis Iudex Dominus Iesus. Imbagħad li mamdejn li huma divorzjati u reġgħu iżżewġu ċivilment għandhom jiġu integrati iżjed fil-komunitajiet insara fid-diversi modi possibbli waqt li nevitaw kull okkażjoni ta' skandlu. Il-loġika tal-integrazzjoni hi il-muftieħ tat-tisħib pastorali tagħhom biex mhux biss jarfu li huma jagħmlu parti mill-ġisem ta' Kristu li huwa l-Knisja, imma li jistgħu wkoll jagħmlu esperjenza ħinja u għammiela fih dana. Huma imamdin, huma aħwa. L-Ispirtu Santu isawwa fuqhom id-doni u l-karizmi għal ġejt ta' kulħadd. Semhom jista' jesprimi ruħu f'diversi servizzi ekklesjali. U ma mhux biss m'għandhomx iħossuhom skomunikati, imma jistgħu jgħixu u jimmaturaw bħala membri ħajjin tal-Knisja. Iħossuha bħala li dejjem tilqahom tieħu ħsieb tagħhom bimħabba u tagħmlilhom il-qalb fil-mixja tal-ħajja tal-Vanġelu. Giovanni Pawlu Tieni offra kriterju komplessif li jibqa' il-qafas biex niżnu dawn is-sitwazzjonijiet. Ir-rajja tal-erwieħ għandhom ikunu jafu f'ġieħ il-verità jiddixxernu bejn għada u oħra. Hemm differenza bejn dawk li bis-sinċerità kollha
għamlu minn kollox biex jisalvaw l-ewwel żwieġ u sabu ruhom abbandonati għal kollox inġustament, u dawk li biħtija kbira tagħhom farku żwieġ validu skont il-liġi tal-Knisja. U għalhekk dmejr tal-Presbiteri jabbililna Presbiteri f'dan l-impenn tad-disċerniment. Namlu ħafna korsijiet fil-formation, ma naħsibx li namlu kors fuq il-discerniment. U għadmir tal-presbiter li jisieħbu lil persuni interessati fit-triq tad-discerniment. Dak tax fisser irridu nħallu ħafna xogħol ieħor. Inħallu ħafna din il-konverżjoni pastorali. ċertu ħidmiet jridu jibqgħu fuq l-iskaffa jew insibu ħadd ieħor jagħmilhom. Inkella ħanibqgħu fejn aħna. F'dan il-proċess isieħbu l-persuni interessati fit-triq tad-discerniment skont it-tagħlim tal-Knisja u l-orjentamenti li jagħti l-isqof. F'dan il-proċess jiswa li jagħmlu eżami ta' kuxjenza permezz ta' momenti ta' riflessjoni u pentimento. Għax jekk jiena żbaljajt, jekk jiena ħati, irrid nindem. Id-divorzjati li reġgħu iż-żewġu għandhom jistaqsu lilhom infushom kif ġabu ruhom ma' wliedhom meta l-għaqda konjugali tagħhom daħlet fi kriżi. Jekk kienx hemm tentattivi ta' rikonċiljazzjoni, x'inhi l-għada tal-parti l-oħra abbandonata, x'konsegwenza għandha relazzjoni ġdida fuq il-bqija tal-familja u l-komunità tal-fidi. Il-mixja tal-akkumpanjament bid-discerniment, naħseb xabbajtkom ngħidha dil-kelma. Il-mixja tal-akkumpanjament bid-discerniment torjenta lil dawn il-fidili biex jarfu fil-kuxjenza tagħhom u ħadd ma jistieħu post il-kuxjenza tagħhom u ħadd ma jista' jagħmel vjolenza lill-kuxjenza tagħhom. Biex jarfu quddiem il-kuxjenza tagħhom u quddiem Alla il-qagħda li jinsabu fija. Il-kollokju mas-saċerdot fil-foro interno jgħin biex jissawwar ġudizzju korrett fuq dak li qiegħed ifixkel il-possibilità ta' sehem iżjed sħiħ fil-ħajja tal-Knisja u fuq il-passi li jistgħu iqarbu lejha u jgħinuha tikber. Billi fl-istess liġi ma hemmx gradwalità, dan id-discerniment ma jista' qatt iwarrab l-eżiġenzi tal-verità u tal-imħabba tal-Vanġelu proposti mill-Knisja. Biex dan iseħħ iridu jiġu żgurati il-kundizzjonijiet meħtieġa ta' umiltà, diskrezzjoni, imħabba lejn il-Knisja u t-tagħlim tagħha fit-tfittejx sinċier tar-rieda ta' Alla u fix-xewqa li wieħed jasal għal tweġiba iżjed perfetta. Ġifieri, is-sinodu jagħtina wkoll għodda kif nistgħu lil dawn ħutna nintegrawhom fil-komunità nisranija. Però hemm proċess. U għal dan il-proċess irid ikunu iffurmati huma u iffurmati aħna. U meta qed ngħid aħna, mhux biss min ħajjejnhom jagħmlu d-discerniment, imma anke l-komunità nisranija. Għax il-komunità nisranija tista' titfixkel. Imma s-sinu jgħid li huwa hija l-komunità issa li trid tkun ippreparata, min ħaj jipprepara? Aħna rridu nippreparaw.
ħalli quddiem dil-azzjoni pastorali ta' ħudna illi bis-serjetà jixtiequ jidħlu f'din il-mixja wara Kristu u jkunu membri sħaħ u allura jieħdu sehem sħiħ fil-ħajja tal-komunità dan ma jkunx ta' tfixkejl għal ħadd. Li għandna ftit xogħol hemm min jgħid li s-sinodu għadu ħajibda mhux spiċċa. Għaliex il-ftejt li qsamt magħkom diġà huwa ħafna biex aħna nxammru l-kmiem. U Eċċellenza naraw x'ħan nagħmlu biex. Le, mhux ħatagħmel x'ħan nagħmlu. Ħalli nagħtu futur. Nagħtu futur. Sinċerament jiena kien hemm momenti waqt is-sinodu kont ngħid issa make or break. Imma l-grazzja tal-Alla hemm ftuħ. Tajjeb. Jalla din tkun bxarat tajba għal kulħadd imma speċjalment għalina bħala operaturi pastorali. Grazzi ħafna.